Wara l-2016 se tkun qed tinbidel is-sistema ta' kif l-istudenti fl-iskejjel primarji jitalmu l-matematika. L-abacus, metodu li skont ħafna joħloq ansjetà u diffikultà għat-tfal, mhux se jibqa' l-mezz ewlieni ta' kif l-istudenti fil-primarja jitalmu dan is-suġġett importanti. Dan il-metodu huwa differenti ferm mis-sistema formali li t-tfal Maltin użaw sa qabel 10 snin ilu, u skont il-professur Josef Lawri mill-Università ta' Malta kien falliment u għandu jitneħħa. Gaetano Buġeja, direttur tal-maniġjar tal-kurrikulum, spjega kif is-sistema edukattiva titqis mill-marki tal-eżamijiet annwali, iżda żied li l-aktar importanti hu li l-istudenti jifhmu s-suġġett u jkomplu jistudjawh. L-analiżi ssir kull sena, ġifieri aħna meta jkun hemm l-eżamijiet tal-annwal bla ma trid tagħmel analiżi, li nixtieq nenfasizza hija di illi m'hawnx sistema waħda li hija tajba għal kull student. Dawk li huma favur is-sistema tal-abacus isostnu li din tajn lill-istudent jifhem aħjar. Sistema tal-abacus tispjega il-matematika kif tinħadem fil-fundamenti tagħha. Jiġifieri il-metodu li kien jintuża qabel biex ngħidu hekk anke fi żmieni huwa kien iktar li wieħed jiġi drilled, li wieħed jagħmel ħafna mill-istess tip ta' somma u kien jitgħallem il-metodu kważi bl-amment. Edukaturi jemnu li ċertu studenti ma jilħux il-potenzjal tagħhom fil-matematika għaliex ma japprezzawx ir-relevanza tas-suġġett fil-ħajja ta' kuljum. U din għandha tkun waħda mill-isfidi għalli ġej. Il-kodba l-ġodda se jkunu introdotti fis-sena skolastika 2016-2017 u Buġeja serraħ ras lil ġenituri ta' studenti tal-iskola primarja li t-tibdiliet li se jsiru huma riżultat ta' tħejjija intensiva. It-tfal m'għandhomx jispiċċaw vittmi ta' esperimentazzjoni u da jsir billi ssir tħejjija tajba minn qabel kemm f'dak li hu taħriġ għall-għalliema kif ukoll f'dak li huwa mbagħad għażla ta' riżorsi biex kemm jista' jkun dak li nipproponu ikun ta' ġid għal tfal kollha.